Fl-aħħar jiem il-gvern ta' Roberta Bela ħabbar għajnuna miżera għas-sidin tal-bars u l-gażini permezz ta' skema li ma tantx jidher li tatwens lill-operaturi ta' dawn l-istabbilimenti li sal-aħħar ta' frar se jkunu ilhom bil-bibien magħluqa għal 5 xhur sħaħ. L-akbar għajnuna li jistgħu jieħdu ita anqas minn 600 euro għal kull xahar li ilhom magħluqin. Iżda fil-waqt li l-gvern qed iżomm lura fl-għajnuniet tal-barijiet u l-gażini żgur li jaħsibha mod ieħor dwar il-paga tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari li saret mid-deputat nazzjonalista Teris Komodini Kakija, il-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Klajt Karwana konferma ż-żieda li kien tal-eks Ministru Edward Scicluna għal min jokkupa l-pożizzjoni ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali biex eventwalment spiċċaħaw stess din il-kariga. Skont il-Gvern din iż-żieda kienet meħtieġa biex ikun hemm parità bejn id-dħul finanzjarju tal-uffiċjali ewlenin fih dan l-MFSA u tad-deputati Gvernaturi tal-Bank Ċentrali. Din is-sitwazzjoni qed toħloq rabja kbira f'wosst is-sidien tal-bars u tal-gażini, sitwazzjoni deskritta bħala waħda tal-biki hekk kif l-għajnuna li nataw huma mhix proporzjonata mat-telf li ġarbu kawża tal-pandemija tal-Covid. Dan kollu juri kemm il-Gvern mhux jagħti każ il-karba tal-batut. Ftit ta' xhur qabel ma reżenja mill-Parlament, l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna ta' żieda ta' 11,000 euro lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali biex il-paga annwali tiegħu telet minn 89,000 euro għal 100,000 euro.